Ix-xogħol fuq żewġ proġetti kbar fl-infrastruttura edukattiva f'Għawdex miexi britmu mu u meta jitlesta lesta -student li studenti li jattendu fil-kumpless edukattiv tar-raba ta' kif ukoll fl-iskola primarja ta' nadur se jkollhom ambjent edukattiv mill-laqwa. Dawn iż-żewġ proġetti flimkien qed isir investiment fihom ta' 24 miljun u euro. Il-Ministru għal-Għawdex Klent Kamilleri, fl mal ministru għal-Edukazzjoni, l-Sport, il zazah il-Riċerka u l-Innovazzjoni Kliftin Grima, zaru dawn il-proġetti u taw informazzjoni dwar il-xol li ijet Il-bini ta' skola primarja ġdida fil-rabat għawdex, li post dik preżenti li għanda madwar 160 sena, u għab proġett b'investiment ta' madwar 18 miljon euro, u jinvolvi u kollit kabbiru l-modernizzar tal-skola media fl istess kampus dan il-kompless edukattiv ta' Rabat u għall-uniku wieħed ta' xorta tiegħu f'pajjiżna. Ix-xogħol ta' kostruzzjoni tlesta aktar kmini dan ix u bħalissa qed isiru x-xogħol mekkaniku u l-installazzjonijiet elettriċi, inkluż l-installazzjoni ta' diversi servizzi tal-elettriku, l-ilma, l-arja kundizzjonata u servizzi tat-teknoloġija tal-informatika. Dan il-kampus jinkludi ċentru għal ħarsin ta' tfal, kindergarten, skola primarja, skola medja, senior school kif ukoll is-sixth form u faċilitajiet sportivi ġodda li ta' skavaru kostruzzjoni saru taħt sorveljanza ta', ta arkeologi ta' sovrintendenza tal-patrimonju kulturali għalli xfissi tinstabu f'dalijiet arkeologiċi illi biex jiġu preservati tajjeb imbena ċentru ta' interpretazzjoni arkeologika fil-binja tal-iskola. Il-proġett tal-iskola primarja tal-Nadur jinvolvit tisbiħ estensiv tal-iskola primarja eżistenti b'investiment ta', ta, ta, ta u 300.000 euro u għalihem fondi taħt ta il-programmi Next Generation EU permezz tal-pjan tal-kupru u reżilienza ta' Malta. Apparti t tisbiħ komplet tal-iskola minn ġewwa minn barra, il-proġett jinkludi id disen mill-ġdid tal ispazji miftuħa u rekreattivi, kif ukoll il-ħolqien ta' spazji ġodda tal-tim ta' suġġetti ekstrakurrikulari, fostom dan studio, music room, Literacy Room, Theater Studio u klassijiet għall-arti. Se tiġi indirizzata ta' fil-binja biex din tkun skont il-liġi u se jiġu introdotti diversi miżuri għall-użu effiċjenti tal-enerġija. Il-proġett se jkun lest għas-sena skolastika li tibda aktar tard din is-sena. Il-Ministru Klint Kamilleri stqar li x fuq dawn iż-żewġ proġetti jiexet l-impen li għandu dan il-gvern biex joffri ambjent edukattif mill-laqwa l-studenti. Żewġ proġetti maġġuri, f-żarċ t-skajl edukattif iġaw Dik li jiexu għala d-deġmilu beda il-finishings fejn edin propju nal u wing mill-istess kolla sabiex un-bat fil-sajf l-wing l u għal daqstant stant l-laħħar ta' dis-sena u kol ser n-kun skola, refurbished mill-ġdijt full-air-conditioned bin-neċessetajiet kolla l-itfall ta' għana fin min għaw il-Ministru Grima spiega li dawnu ma t-nejn min proġetti li għaddejn palissa mil-Fondazzjoni għall-Iskej jel-taħada. Din investu f-numru ta' faċilitajiet fi madwar il-pajis kollu. U għallura rajna li għawdex ma jkunx eċċezzjoni. Infatti zorna zewċ t-Iskej jel li fi stadju avanzat fi xol infrastrutturali taħħom, xol infrastrutturali taħħom il-li għandu għan Dik li tfal tagħna ikollum lodda kolla neċessarji sabiex jieħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom f'dak li huwa l-perkors edukattiv taħħom.